Tnedew żewġ skemi nazzjonali li se jagħtu għajnuna finanzjarja lil bdiewa u r-raħala biex itaffu uħud mill-konsegwenzi li ġabet magħha l-pandemija fuq l-agrikoltura lokali. L-istess skemi nħarġu wkoll fl-2020 u kienu approvati mill-Kummissjoni Ewropea. Skema minnhom se tagħti sa 200 euro għal kull ettaru tard eliġibbli lil bdiewa tal-art u skema oħra se tagħti pagament maħdum skont in-numru ta' annimali eliġibbli tar-raħala. Il-Ministru Anton Riefolo qal li l-budget għal dan tlaħħaq l-4 miljun u nofs euro iffinanzjat bisħieħ minn fondi nazzjonali. Għal din is-sena żewġ skemi sir noħorġu wkoll somma ta' 4 miljun u nofs euro biex intaffu l-effetti illi din il-pandemija għamlet fuq is-settur tal-bdiewa u r-raħħala tagħna. Bdiewa u raħala jistgħu japplikaw għal dawn l-iskemi sal-aħħar ta' dawn ix-xahar. Qegħdin nibagħtu applikazzjonijiet matul Ġunju u Lulju lil bdiewa u raħħala kollha fis-setturi li huma reġistrati u li allura huma intitolati għal din l-għajnuna biex ikunu jistgħu permezz tal-pre-filled application li qegħdin intuhom jirritornawna fl-envelope li qegħdin nipprovdulhom dik l-applikazzjoni, jikkonfermawna li jixtiequ jitħallsu u l-Aġenzija tkun qiegħda fil-ġimgħat li ġejjin tħallat